Il-Kunsill Lokali tan-Nadur taħt it-tmexxija ta' Hud Chris Said u fi żmien li kien jingħata xogħol lil membru ieħor tal-familja irrifjuta li jitwaqqaf Kumitat tal-Finanzi kif mitlub mill-liġi. Taħt it-tmexxija ta' Charles u Edward Said, Hud Chris Said kien jitqassam ammont kbir ta' xogħol lil Peter Paul Said huwom ieħor. Il-mod li bih kien jitqassam ix-xogħol iqajjem tħassib serju. L-istess bħalma qajjem tħassib il-mod li bih Chris Said sal-lum Shadow Minister kien iqassam fondi meta kien segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali. Fil-bidu tas-sena li għaddiet, id-Dipartiment tal-Gvern Lokali ġibet l-attenzjoni tal-Kunsill Lokali tan-Nadur dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu. Fi ftit kliem li żbilanċ finanzjarju kien dejjem jikber. Osservazzjoni simili jagħmluha l-awdituri f'Management Letter fej innotaw ukoll il-Financial Situation Indicator kien jaqbes l-ammont stipulat mill-liġi. Mistoqsija jekk qatt tinġibdiċ l-attenzjoni internament għal din is-sitwazzjoni, il-Kunsiliera Josiane Cutajar qalet li kienet staqsiet ta' twaqqif ta' Kumitat tal-Finanzi. Iżda s-Segretarju Eżekuttiv wieġiba li huwa l-Kunsill li jiddeċiedi jekk dan jiġix maħtur. Dan il-Kumitat baqa' qatt ma nħatar. Fittixna xi tajt il-liġi. Infatti tajt ċar li f'każ li kunsill lokali kollu indikatur tal-qagħda finanzjarja bħalma kellu n-Nadur ikun obbligat jaħtar Kumitat tal-Finanzi. U qabel tittieħed deċiżjoni dwar xi spiża, il-Kumitat għandu jikseb permess bil-miktub tal-Kumitat tal-Finanzi illi jevalwa in-nefqa proposta. F'Jannar tal-2015, id-Dipartiment tal-Gvern Lokali bat memo li fiha jisħaq fuq l-importanza tal-Kumitat tal-Finanzi biex jgħin jerġa' jqajjem il-finanzi tal-Kunsill fuq saqajhom. U meta ħarġet il-Management Letter għall-2015, il-Kunsilliera Laburisti reġgħu talbu biex jitwaqqaf dan il-Kumitat. Ġara l-istess, ċoje qas ħieħ mill-Kunsilliera Nazzjonalisti. Għallulna li s-sindku saħansitra stqar li l-problema fl-indikaturi tas-sitwazzjoni finanzjarja kienet ġejja minħabba ftehimiet bejn il-Kunsill u l-privat, skema li ħareġ bija Hud Chris Said. X'ħin fl-aħħar laqa l-Kunsilliera Laburisti resqu mozzjoni biex il-Kumitat tal-Finanzi jitwaqqaf, il-Kunsilliera Nazzjonalisti baqgħu jevitaw jipposponu twaqqif ta' dan il-Kumitat, bl-iskuża li se jistennew il-laqa mad-Direttur tal-Finanzi u bekk ħallew lill-Kunsill f'pożizzjoni ta' ksur ta' liġi.